Irridu nservu lilek u mhux nisservew bik. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza attività politika bit-tema nirnexxu lkoll flimkien fil-każin tal-Partit Nazzjonalista tan-Nadur. Simon Busuttil tkellem dwar il-proposti konkreti tal-Oppożizzjoni li għandhom lan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-anzjani. Kif ninsabu f'Ottubru x-xahar iddedikat tal-kanċer tas-sider, Simon Busuttil impenja ruħu li jagħti l-chemotherapy kollha b'xejn, kontrarju għall-gvern ta' Joseph Muscat li sab il-flus għal tal-Caffè Premier u bat lil persuni morda jittalbu għal-kura. Allura possibbli 4 miljuni għal Caffè Premier isibhom, imma għal min għandu bżonn il-chemotherapy ma sabhomx, 4 miljuni għal Gaffarena jsibhom, imma għal min għandu bżonn il-chemotherapy ma sabhomx. Minħabba li l-attività kienet issir minn Għawdex jispikkaw il-wediet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li jolqtu direttament lil-Lawċin. Fost dawn il-weda li titbaxxa t-taxxa tal-boll għal min jixtri proprjetà f'Għawdex. Sabiex anki l-proprjetà f'Għawdex nimbuttawha u ninċentivaw lin-nies jixtru proprjetà f'Għawdex illi jilħqu dawn il-miri wkoll, għandna nbaxxu it-taxxa tal-boll għal min jixtri proprjetà f'Għawdex. U din hija proposta oħra illi aħna qegħdin nagħmlu. Wed oħra li tolqod direttament il-Lawċin hija dik ta' tram li jista' jiffaċilita l-ivvjaġġar bejn iż-żewġ gżejjer. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar il-konflitt ta' interess ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri fil-każ ta' Crane Currency u tenna li gvern immexxi minnu ma jaċċettax konflitt ta' interess bħal dan. Melek sew, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru fuq naħa waħda jinnegozja biex tiġi din il-kumpanija. U fuq il-naħa l-oħra għandu interess u finanzjarju jekk tiġi din il-kumpanija. Gvern immexxi minni ma jaċċettax konflitt ta' interess bħal dan. B'referenza tanker tal-gass, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li dan huwa monument tal-korruzzjoni u proġett li kien jinten sa mill-bidunet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista refera l-istħarriġ ippubblikat fil-Malta Today u temm id-diskors tiegħu b'messaġġ ta' kuraġġ. Jekk fi 3 snin u nofs kapaċi naslu daqshekk viċin tagħhom fil-ftit xhur illi baqalna kapaċi naqbżuhom u naslu għal rebħa tal-elezzjoni ġenerali. Jien nemmen illi kapaċi nagħmluha u rrid iwasstilkom il-messaġġ biex toħorġu minn hawnhekk kuraġġ illi la wasalna daqstanzaw kapaċi naslu sal-aħħar ukoll.